Nilqakom għal podcast numru 5. Il-podcast li għadda kanna xi kontroversi żgħar. Waħda minnhom li tnaqtara rasa fil-bidu l-ewwel. Jiena qed dak il-podcast kelli l-Landvin Monsignor qed li jiena kont nara il-programm ta' Clinton l-argument, qed però kultant kont narah ibajjat ftit u bdejt nara ta' Landvin, jiqas kont nitkellem miegħu dak iż-żmien. Waħda, Clinton jekk taħseb li jiena ridt nattakkak personalment, niskuża ruħi, mhux hekk kienet. Jien hawn nattakka l-argument u mhux il-persuna. Jien qed opinjoni tiegħi dak il-ħin, issa meta qed ngħid bajjat inti dwar lobijiet u dwar li ma partiti jkunu qatt ma rajtek tbajjat, ħankun onest qed nirreferi għaġġi rajtek tbajjat xi ftit in-naħa tal-MFA. Ma dakx naħseb jiena. Però int ħabib tiegħi dejjem stedintni, tibqa' ħabib tiegħi, għandek programm tajjeb u keep it up. Okay? U niskuża ruħi jekk weġġajtek. Issa llum għandi Clinton, tajtilha rasa mill-ewwel għax jiena nemmen titkun raġel fil-ħajja għax ma għamilli xejn biex iweġġew. Tajjeb jiena għedtek għax ħassejtek qed nkellem Landvin. U ħdejja għandi faċċata tiegħi għax aħjar mhux ħdejja fi ħdaqsi u nofs, mhux darbtejn. Il-Michael Valencia, il-President ta' Bikil-Kara. Il-bieraħ rajt il-logħba, rajta kollha għattassa għalija, ngħidlek il-verità naħseb bħala logħba hekk missier ta' salaħħa kienet isbaħ minn tal-ewwel mill-Belt Furjana, kienet tajba wkoll Belt Furjana. Ma Belt Furjana kemm dak is-support kbir li bil-fors tagħmilha sabiħa logħba. Dakom ma kienx hemm support, però rajt il-ħeġġa kbira. Kif ġejtu tnej b'xejn, jien għamilt bħal kummentatur li dak il-ħin qal issa tnej b'xejn tkeċċija il-partita tidher mitmuma għal Bikil-Kara. Qabes Konrad Sultana u nammiraħ, oġobni ħafna listi kif janalizza il-plejers jidher li kien plej kbir. U qallu Mark, għad 22 minuta għaddew, għad baqa ħafna. Għallu le, ma hekk jidher l-andament, għallu għad baqa ħafna u kien raġun Konrad. Tajjeb. U ma tnej b'xejn bħalu ħsibt, qed marada jkolli lil Michael Valencia u bidel il-coach darba, darbtejn. Għandi biex naqlalu issa, ġietni tajba. Essaċ, mhux għax kontra Bikil-Kara, tifhimniex ħażin. Għaddejt nħares li il-podcast tiegħi. Però wara, attiva ġiet tajba, għax irrid ninżalu l-kappell. Għal coach tajjeb li ġibt, għal mod kif irnexxielek il-dawk iż-żgħażagħ karkariżi, players, tqajjimhom jagħtu qas tinduna li kienu bi plejer inqas kontra wieħed mill-aqwa teams li qed jilgħab f'Malta, Slima, għax ma labtux ma' tim għadu tira, tajjeb. U għalija, fl-opinjoni tiegħi, mhux ġibtu drota, ġejtu misruqin rebħa. Penalti inesistenti għax nixtieq inkun naf Daniel Portelli x'jagħmel kieku qiegħed hemmhekk jaqa' mal-art, idejh suppost jaqtaħħa barra, ġifieri mhux suppost iżomm ma' ġismu, għax dak kien mal-art idejh ma' ġismu. Kif seta ħolom li dak seta kien penalti. Però taħ, mbakker kon penalti fl-opinjoni tiegħi, però hawnhekk irrid narġa' narah favur tagħkom. Intom ġejtu misruqin biex xorta fraħtu. U kontu l-aħjar tim baxar plejers. Michael Valencia qed ħafna diskors, però rrid ngħidha, qed nara kollha u ħadd pjaċir nara, fil-fatt kont qed nara l-Juventus dak mal-Borussia ukoll min nagħmlu split screen. U xi rajthom sa jitilfu 4-3 dak il-ħin, qed yes għax mal-Inter. U qed ħanara ta' Bikil-Kara biss. Intom ġibtu dron, se naf li Juventus ġabu draw ukoll, dak ma ħaġ gost. Nisa, infa min iżżomm. Manchester United. Miskin, bħali ta' mal-Inter. Ġifieri. Kien hemm perjodu twil ħafna li ċelebrajt, ġifieri
Jekk tara l-era ta' Sir Alex Ferguson, rebaħ xi 30 tazza. Ġifieri. Dak iż-żmien li kont tagħmel Griezmann naħseb. Le. Niftakar il-verità huwa li l-aħħar logħba tiegħu 2013 kienu labu home ma' Swansea u peress li għandi season ticket Old Trafford, kont light l-aħħar logħba tiegħu, kienu reputu 1, ħadu l-lig, l-aħħar lig li ħadu 2013. U xi ħaġa li niftakar għal dejjem għax l-atmosfera li kien hemm dikinhar leġenda bħal naħseb mhux supporter tal-United, imma kull supporter tal-futbol jaf min kien u tkun hemm preżenti għall-aħħar logħba kienet xi ħaġa li niftakar żgur għal ħajti kollha. Mela, inti kont plejer fil-Premier ukoll maħal Balzan. Fil-Premier maħal Balzan u mal-Melita. Mal-Melita, kont maħallija, kont maslima fil-bidu. Eżatt. U wara spiċċajt viċi president u saħan sitra president ta' wieħed mill-akbar klabs ta' Malta. Min plejer da kien id-destin tiegħek minn plejer għal president ta' klab, naħseb int l-uniku Malta. Ħanajdlek, jien dejjem kont involut fil-futbol minn dik kelli 5 snin. L-ewwel darba li nżilt in-nersir ta' Sliema kelli 5 snin, 6 snin, ma la jaħfirlu Giusi Fava. Dejjem kont involut fil-futbol, dejjem kont fissat fil-futbol u dejjem b'xi mod kont involut kuljum. Ġifieri, orajt mhux fil-bidu meta tkun żgħir, però minn 12 sena, 13 sena tista' tgħid kuljum jew kont inkun training ma' nazzjonal, jew ma' team, jew whatever, jew l-iskola, kont dejjem involut. Il-verità huwa li bqajt nilab meta kelli 43 sena u kont iddeċidejt li nieqaf, speċjalment minħabba affarijiet personali li m'għandhomx xejn x'jaqsmu mal-futbol. Però mbagħad wieħed mill-ikbar ħbieb tiegħi ex-player ta' Birkirkara u ex-vice president Matthew Kalascione li kien il-business partner tiegħi dak iż-żmien qed nitkellmu 2015. Ovvjament aħna ħbib kbar sal-lum jaf kemm kont fissat fuq il-futbol u qal li biex nidħol ma' Birkirkara bħala team manager. Ġifieri jiena kont wett il-mara tiegħi li ħanieħu break, speċjalment minħabba ċirkostanzi oħrajn u imma mbagħad indunajt illi ma stajtx nieqaf kompletament għax kien hemm xi ħaġa nieqsa. Dak iż-żmien qed nitkellmu issa waqt li qed inkellmek qed nirrealizza 10 snin ilu, ġifieri jien involut mal-klabb issa 10 snin. 10 snin ilu f'2015 taħt il-presidenza ta' Dr. Adrian Delija kont ħalt bħala team manager. U dak iż-żmien team manager ma kienx bħallum, ġifieri ma kienx hemm l-affarijiet li hemm illum, inti tidħol f'rwol dak iż-żmien 10 snin ilu kien rol ġdid, ġifieri ma kienx hemm team managers bħallum, kull team fil-Premier, fil-First, sansitra anke fl-Amateur, hemm team manager, rwol importanti ħafna. Dak iż-żmien ma kienx hemm. U jiena ħsibt li ġast ħanidħol u jkollok xi ħaġa. Dak iż-żmien lajta kienet minnu team manager li jżomm il-flokkijiet. Mhux forsi mhux daqshekk. Imma kien fi żmien meta konti sarir. Le, isot it-top. Bil-ma, mhux bħallum li għandek team managers li huma full time. Illum il-ġurnata, ħafna affarijiet saru full time, dak iż-żmien ma kienx hekk. Dħalt mal-ewwel niftakar meta dħalt il-famuża sena tal-West Ham, meta kellna naħseb jien esperjenza li ftit ħsibt li nista' nesperjenza. Dħalna fl-aħħar ta' Mejju, Ġunju, mbagħad kien hemm influss ta' players u technical staff ġodda. Niftakar l-ewwel player illi mort nixtri f'isem il-klabb. Aħjan jew takwista ħmili tixtri. Min jafni jaf xed nipprova ngħid. Mela jen nużaw il-kelma tiegħek. Nakkwista hija ironika. Le, mhux ovvja. Hija ironika fis-sens li l-aħħar logħba li labt fil-futbol Melita kontra l-Luxor. U kontrija kien hemm Matthew Gullajmir. U kienet jilgħab fl-istess pożizzjoni tiegħi.
U indunajt hemmhekk li kelli nieqaf kellu 16 sena u jien kelli 43 sena. Niftakar mort ngħid id-diriġenza isma' hemm dal-plejer fl-opinjoni tiegħi huwa l-futur u għandna morru għalih. Ftit kienu jafu minnu dak iż-żmien fil-klan tagħna. U niftakar kont għax kelli relazzjonijiet tajbin qatt għandi mal-klabb tagħhom u kont mort noffrilhom somma. U l-ewwel qalu li le għax irridu nżommuh, però u kien hemm ħafna klabs li jriduh dak iż-żmien. U kien irnexxielna nikkonvinċuh biex jiġi. U niftakarni ngħid li hemmhekk indunajt ir-rwol x'tikkonsisti. Jiġifieri tawni free hand li nista' nitgħallem kif jgħidu l-Ingliżi on the job, jiġifieri ma kienx hemm manwal, ħadd ma jgħidlek x'trid tagħmel, just tagħmel ħafna affarijiet mingħajr ħadd ma jgwidak. Illum ġurnata hemm courses, hemm gwida, hemm esperjenzi, tista' tmur barra titgħallem, hemm ħafna affarijiet. Imma dak iż-żmien dak kien. U allura minn hemmhekk bdejna il-perkors u bqajt involut u ovvjament dik is-sena tal-West Ham esperjenza li ma ninsaqat, speċjalment illi x-xogħol il-futbol jgħod, ngħidlu jien. Il-futbol vera, Inti tajt aspett ġdid fl-amministrazzjoni. Kull darba ili minn żmien li kont nagħmel replay, però anke issa kemm jien nagħmel podcast, kull min ġiew, kulħadd jgħidlek għax il-futbol, jekk il-Ħamrun jitlaq Joseph Portelli spiċċaw. Jekk eżempju whatever, Slima jitlaq Perry spiċċaw. Immexxi mibnida wieħed. Biki kantom differenti. Ħadd ma jgħidlek jekk jitlaq Michael Valencia, biki kara spiċċaw. Fin teħloq xi ħaġa differenti. Ila minn żmien ta' Viktor Zammi, Joe Caruana, Karin, Xriħa, ila minn żmien sejra din. Ġifieri le, tista' jkollok tim kbir at the top u ma tkunx waħdek. Le, jiena id-differenza huwa li meta inti qed tikkompeti fil-futbol Malti tal-lum, qed nerġa' ngħidlek tal-lum, huwa kompletament differenti mill-futbol li jiena dħalt fih bħala administrator 10 snin ilu. Baħar jaqsam. Hemm affarijiet li morna ħafna l-aħjar, però naħseb f'ċertu affarijiet morna overboard. Ma tistax tmur lura, jiġifieri jew nindunaw li hemm ħafna affarijiet li jridu jsiru, jew il-bqija ħanibqgħu fejedin u l-pajjiżi l-oħra jibqgħu sejrin. Inti għad xi ħaġa, jiena dejjem insemmi n-nies li għandi madwari. Fil-każ tagħna jien għandi kumitat ta' 10 min nies. Jien din hija r-raba' sena ta' presidenza tiegħi. Il-maġġor parti tagħhom ilhom miegħi minn day one. U jiena li xtaqt huwa u dejjem ngħidha anke meta nintaqa' mal-membri fl-IGMs jew fl-AGMs mod formali, informali, dejjem nipprova ngħid li nixtieq ġiex affarijiet. One illi meta nitlaq il-ġurnata li nitlaq inħalli l-klabb aħjar milli sibtu u persas li qegħdin way on the right track li jekk ħajkun. U t-tieni ħaġa li l-klabb jibqa' relevanti. Meta ngħid jibqa' relevanti, inti fil-Premier għandek 8 timijiet più o meno li jonfqu l-istess ammont ta' flus, għandhom l-istess ambizzjonijiet, l-istess ħsibijiet, l-istess kapaċitajiet, l-istess risorsi u jagħmlu mill-aħjar. Fil-fatt jagħmlu mirakli, għax fil-verità il-klabb Skola ta' Malta jagħmlu l-mirakli fil-ċirkostanzi. Nista' nsemmi punt ta' dis-sena, meta morna nilagħbu fl-Ewropa dis-sena f'Lulju, morna l-Moldova, ma morniex Spanja, l-Ingilterra, l-Italja, postijiet fejn il-futbol li jgħod. U hawnhekk irbaħnilhom wieħed b'xejn. U konna tajjeb. Meta morna hemmhekk, aħna morna jumej qabel. Il-faċilitajiet li dal-klabb għandu huwa bħalma għandhom l-MFA. Ġifieri l-MFA li huwa l-association li għandu l-art, għandu l-grounds, għandu l-pitches, għandu l-introjtu, għandu kollox. Dal-klabb li għandu budget ta' 8 miljuni, 9 miljuni, għandu daw il-faċilitajiet kollha. Għandu ground għalih, għandu hotel, għandu restaurant, għandu spa, għandu kollox. Fil-każ tagħna, laqas għandna ground 11-a-side tagħna. Mhux qed ngħid Birkirkara biss, nerġa' ngħid. Il-klabs ta' Malta kollha. Issa,
jekk inti tixtieq li aħna nikkompetu u aħna nkunu viċin li tkun sostenibbli u tkun konsistenti, dis-sena u nażżalhom il-kappell, il-Ħamrun għamlu xi ħaġa bir-riżorsi li għandhom li hija storika fis-sens li ma' min ikkompetow għandhom ħafna iktar budget minnhom. Sa Ħamrun għandhom l-ikbar budget f'Malta. Bħala stat ta' fatt. U issa żdieru. Good luck to them. Però il-verità huwa li għamlu xi ħaġa tajba ħafna għax ma' min labu għandhom iktar. Jiġifieri veru diskors huwa mhux dejjem il-flus kollox u hekku imma alla lunga inti tittara tkun suċċess ta' sena jew ħadd tkun kapaċi ġixtimijiet jgħaddu 300 konsistentament kull sena. Jiġifieri dawn l-affarijiet tittara u tieħodhom in konsiderazzjoni. Illum il-ġurnata u nerġa' murlek lura fuq il-punt tan-nies li għandi madwari. Jiena nixtieq illi mhux meta nitlaq il-klabb irid tifittex il ħadd u jerġa' jibda minn scratch ma jafx kif ħajibda u jibda jara l-frak u jibda mill-bidu. Jiena nixtieq li min jidħol ikun sab sodda u jista' jikber. At some point, mhux għalissa x'għandi ħafna pjanijiet li nixtieq nwettaq, però at some point ħajkun hemm xi ħadd floki. Jien minix hemm. Int bħala businessman, inti minn dat tip ta' businessman fil-futbol qed nitkellmu. Li daħħadek fil-but u titfa' bħalek forsi hemm erba' businessmen oħra jiġu jagħmlu l-istess. B'dis sistema għalkemm fimni anke barra ta' il-top president u joħroġ il-miljoni wkoll ta' ġifieri biex ma ngħidux li Malta biss issir di. Malta differenti ħanajdek għalfejn. Hemm differenti minħabba l-fatt li aqta l-introjtu tal-Ewropa. Aqta issa tal-aħħar sena biss għax il-bija tal-Solidarity Funds. Il-Clubs Maltin m'għandhomx introjtu. Zero. Jew għandhom il-flus tan-nies fl-administration, il-President, in-nies ta' madwaru, etc. Ma' Premier Malta is-sena tagħtkom xi ħaġa. Le, jiena qed nitkellem flus biex tirranja sena. Ekku. Minix qed nitkellem fuq. Kemm tiswa sena? Kemm switkom is-sena l-oħra? Miljun. Miljun euro. Miljun euro. Ma tantx inbidlet ta' mis-snin minn 25 sena ilu raw. Ħanajdek jien. Dak iż-żmien kon ġurnalist jien dejjem dieħel bħal Sandro, bħal oħrajn li jidħlu fin-nofs. U jien niftakar, meta bik il-kara kontu ħadtu l-lig sena minnhom, insellemu l-memorja sabiħa ta' ħabib kbir tiegħi li kont nitla' miegħu ġenifi għal-Polozz, ma bik il-kara miegħu ma ġew karwana kien ma tawni beġġina, kelli sbaħ żmien kolli jaħduni fl-aqwa restaurant u jħassu li kollox huma. Kienet ġietu sena 1.6 million Maltin, mhux euro. Tajjeb, ġifieri Viktor Zammid dak iż-żmien. Inti tara li più o meno għalhekk għatlek it-timijiet Maltin più o meno għandek 5-6 li qed jonfu l-istess. U mbagħad għandek 6 oħra li huma differenti. Ma jikkompetu wkoll. Jien li qed ngħid huwa illi l-introjtu li hemm bħalissa huwa dak li hu. Ġifieri investiment dik il-kelma żin. Donations personali. Investiment hu xejn lura minnu int. Donations personali tiegħi u tan-nies ta' madwari li nsellmilhom minn hawn li. X'intom bejnietkom ħarġtu miljun. Aħna kellna ma konniex fl-Ewropa sena oħra, tinsix. Ġifieri ma kenniex minn budkom ġifieri. Ma kienx aħna li għamilna wkoll illi u anki l-ġimgħa l-oħra ħabbarna sponsorship. Aħna bil-kuntatti tagħna u għax qed jaraw dak li qed nippruvaw nagħmlu dejjem ngħid off the pitch għax għandna xi pjanijiet kummerċjali wkoll qed jgħinuna jinvestu. Ġifieri għandna ċertu sponsors ta' ċertu portata. Mhux se nsemmi hawnhekk għax ovvjament naf li ma nistax nagħti reklam. Le tista' ta' aħna l-podcast tagħna le ħanejlek għaliex. Jekk nista' Le tista' ħanejlek għaliex. Dal-podcast mhuwiex ta' stazzjon, dal-podcast huwa tal-Melit Premier, Malta Premier. Tajjeb, u l-Malta Premier u intom li qed ħarsu dal-podcast. Tajjeb, biex jgħin il-futbol Malti, biex jgħinu l-klabs kollha tal-Premier. Le, aħna fil-każ tagħna, mhux se ngħidu jien, il-partners tagħna huma brands worldwide, ġifieri McDonald's, Nike, Bet at Home, ġifieri mbagħad għandna l-AMG Cold Stores li jgħinuna ħafna. Għandna di spas 24/7 fitness. Ġifieri inti għandek
dawk li jiġu jgħinu. Imma mbagħad għandek dak huwa parti huwa 25-30% mill-infiq. Mbagħad hemm l-affarijiet l-oħra. Ir-raġuni li aħna din hemm huwa biex inħallu l-klabb kif dejjem ngħid aħjar milli sibnieh u nħalluh relevanti. Mhux se tkun faċli għax il-klabs l-oħrajn kollha jixtiequ l-istess ħaġa, kollha m'għandhomx riżorsi, kollha m'għandhomx faċilitajiet, kollha jridu ikunu aħjar minnek. Rightly so. Kont nisma' kritika s-sena l-oħra fuq il-format u dawn l-affarijiet kollha. Il-verità huwa l-interess fil-futbol Malti hemm jgħid. M'għandi ebda dubju li kulħadd jirrikonoxxi illi l-MPL tat ħajja ġdida, fis-sens illi hemm iktar viżwal, hemm iktar coverage. Jiena meta nintaqa' ma' ċertu nies ma nkunx naf min huma, jgħidu li ma kontx insegwi ta' ma tinsegwi issa. Jekk nara Għandek wieħed quddiemek ta'. mela Jien il-logħbi ta' qabel meta kont nara wara dak is-snin kollha telgħu Santa Lucia, telgħu kull rispett kollha lihom. Il-Gudja Santa Lucia. Daqqas biċċa żona tar-Rabat, għalih ir-Rabat qed l-aħħar fost l-aħħar issa. Imma imbagħad is-sena li għaddiet it-top 6 kollha rajthom il-logħbiet. Tgħid l-istessin imma kollha rajthom. U ħadd gost narhom. Però dis-sena vera sa ġejt ħalt bil-mod, imma xorta li rajt sissa kollha laqtuni. It-timiet huma kollha attrezzati, m'għadekx tinżel u tajtu hija ma' daw ħanirbaħ dawn nista' noqgħod relax. Nemmen illi il-futbol Malti qiegħed ta' crossroads bħalissa. Għandek clubs li jixtiequ jagħmlu dak il-pass, għandek in-nazzjonal bl-introjtu kollu li għandhom u bil-infiq li jagħmlu biex jgħinu l-futbol Malti, irridu naraw ċertu progress. Issa spiċċa żmien ta' proġett ta' long term, issa għandek bżonn ukoll ix-short term, għandek bżonn ir-riżultat. Ma nistax nibqgħu ngħidu ġejjin qed nibnu. Irid ikun hemm ix-short term success ukoll. Għax il-pija jekk m'għandek short term success, il-long term success ħajkun darba f'100 sena. Il-verità ukoll huwa li jekk aħna il-gvern ikun min ikun, mhux se jgħin l-sport fis-sens, mhux qed ngħid illi ma jgħinx għax jgħin. Imma ilna nisimgħu fuq il-commercialization naħseb way back 2018-19. Ħafna klabs għandhom kollox lest biex malli il-liġi tiġi ratifikata jibdow. Ovvjament kien hemm ħafna presidenti sħabi oħrajn li tkellmu anki fil-medja fuq dak li jixtiequ jagħmlu vis-à-vis il-klab tagħhom, il-proġett tagħhom, eċetera. U nixtieq li jagħmlu għax jekk jagħmlu allura tkun avvanza l-futbol Malti. Aħna wkoll qegħdin f'pożizzjoni li malli ninataw l-opportunità li nagħmlu għandna kważi kollox lest, bil-pjanti lesti, bil-partners li jixtiequ jitlu biex jgħinu, għax dik oħra. Jekk inti għandek investitur li jixtiequ jinvestu, sakemm mhumiex bħali u bħal sabi fil-kumitat jew bħal sabi il-presidenti l-oħra u l-amministraturi li jagħmluha għax iħobbu il-klab tagħhom, daw ħajitlu biex jgħinu jekk hemm xi investiment u ritorn. Ċara. Palma tiġi barra Malta wkoll. Il-mument li ħassirek, nemmen illi il-futbol Malti jista' jinqeleb darba dejjem għal pożittiv. Però ma jistax ikun li nibqgħu nitkellmu u ma nagħmlu qatt. Il-mument issa qiegħed hemm biex kulħadd flimkien jgħin biex il-futbol Malti jagħmel qabża ta' kwalità. Nistgħu nikkummentaw u niddiskutu l-futbol Malti mal-qudiem fi żmien huk jew illum, pereżempju. Jien għandi opinjoni tiegħi. Il-futbol inbidel mhux f'Malta biss, fid-dinja. Fid-dinja. Jiġifieri min jgħid li hawn mhux hawn biss, kull imkien. Inti m'għadekx tara number 10 player technical. Imma nbidel sabiħ ukoll. Iva, evolva. Illum il-ġurnata hemm iktar fiżiċità, iktar logħba tal-coaches. Ukoll u iktar tattika jibda minn wara. Stil differenti. U hemm iktar ekwilibrju. Jiġifieri qabel. Is-center ħafu għal-goaler illum. Jekk hemmhekk it-timijiet anki barra minn Malta
il-pajjiżi l-oħra, qabel jien insegwi l-Premier League, qabel kien ikollok ġistimijiet u l-oħrajn barra. Illum il-Premier League Ingliż ikollok 8 timijiet aqta l-ewwel tim qed jiġġieldu mhux sal-aħħar logħba, sal-aħħar minuta tal-aħħar logħba. Serja l-Italja Hawn Malta l-istess ħaġa. Kważi kull sena fl-aħħar sentej tlieta nibqgħu sejrin sal-aħħar sekonda tal-aħħar logħba biex il-verdett ta' fuq u tisfel ikun deċiż. Is-sena l-oħra kif taf morna għal forma ġdid bit-tajjeb bil-ħażin, kien hemm ħażin. Inti bilt miegħhom. Jiena u dis-oħra ġifieri għax anki di kien hemm jisu li aħna konna, il-verità huwa li aħna ma kellna xejn x'naqsmu magħha, aħna biss ivvutajna. Jiġifieri aħna meta l-MPL ġiet ikkreata u tawna l-affarijiet issa kien hemm min. Inti dejjem xtaqt li Le, mhux dejjem xtaq. Jiena aħna ġejna. Inti xewqa tiegħek li l-kampjonat Malti jitmexxa minnkom l-standing committee. Mela. U mhux mill-MFA. Le, fuq hemm kont voċiferu, anzi, le, fuq li titmexxa mill-nies tal-klabs kont voċiferu ħafna. Jiġifieri jiena naħseb illi mela aħna din 12 klab fil-Premier, pratikament 12 president kollha fil-business kollha successful, kollha nies tajbin, kważi ġifieri naf għandi relazzjoni ma' 8 minnhom personali, kemm fil-futbol, kemm fil-familja, kemm fil-negozju, ġifieri nafhom kollha. Jekk huma kapaċi jmexxu businesses successful, mhumiex kapaċi jekk jingħaqdu flimkien għandhom l-istess valuri, għandhom l-istess ħsibijiet, għandhom l-istess ambizzjonijiet li nikkreaw ligi ġifieri fuq iva kont voċiferu u naħseb li ngħatajt ir-raġun. Fuq il-format, di ovvjament ikun hemm ċertu nies li jridu jispinjaw kif jridu fuq il-format. Aħna ġejna imwedin u ġejna proponuti ċertu affarijiet. Aħna flimkien dak iż-żmien konna 14, aħna flimkien ma' disoħra, ġifieri 10 konna votajna favur, 2 votaw kontra u kien hemm 2 li kienu għadhom tiram li ma votawx. Jiġifieri fil-verità il-format u li hu għasħat għadu ma jiddiskutih illum il-ġurnata. Ma ħadd ma jiddiskuti. Bħala flus u bħala tendenza, però fuq la tendenza xaqt ngħidlek oħra ma jkien. L-aqwa għat-tendenzi minn dejjem, però fuq tissa għamilt il-rendikont u rrid ngħid li mhux dil-ġimgħa li ġejja ikoll rendikont sal-aħħar tal-ewwel logħbiet kollha. Min qed iġib l-iktar at-tendenza. Valletta ikolli ngħid minħobb il-futbol Malti jitlob lil Mulej il-Valletta jkunu mal-ewwel 6 jew mal-ewwel 4. Ħalli jibqgħu jimlew ground. Meta Valletta jimlew il-ground, normalment dawk li jilagħbu kontrihom biex jippikaw magħhom iġibu l-aqwa ammont għax anke l-Furjana l-bieraħ kellhom ammont qawwi ta' supporters ukoll. Bejnietom kemm xi 3000. Belt kellhom iżjed imma Furjana mhux kbir daqs il-belt, mhux mferrex ma' Malta daqs il-beltin, però ġew ukoll. Bil-Kirkara huwa wieħed mill-aqwa u Ħamrun. Se nsemmi ma' Ħamrun qegħdin fl-aqwa tagħhom qed jimlew ukoll. Bil-Kirkara x'ħin tara il-partiti tagħkom, speċjalment kellkom drod il-ġimgħa. Le, aħna s'issa labna mal-Belt, labna mal-Gżira, u labna mal-Ħibs, u labna mal-Sliema. Mal-Ħibs labna Ħibs Ground. Niftu fl-aħħar sekond, Eżattament. Niftakar kien hemm Dorjana qalet intervistat lill-assistant coach dak iż-żmien. U qaltlu isma' x'taħseb fuq is-support Karkaris. U jienet tiqiegħed xi ground ieħor jien. Għax jiena bdejt nara ju tgħidlek vojt. U dak qal iridu jtuna l-kuraġġ. Kuraġġ minn fejn? Mid-dar. Għax ma rajt il-ħadd hemm. Il-bira l-istess. Ħasra ta' il-Karkaris ma ġewx għax ma rawx l-aqwa ta' Bekirkara. Li vera fraħt mhux għax kontrastri, ma farfrent qasim ma' Bekirkara. Però ċabċab prosit Bekirkara. Imma kieku ġibu dawk in-nies. Taf kemm kienet dik kieku kien mimli l-ground hemm, taf xi ġmir ta' roba kienet tkun. John, jiena naħseb illi l-amministraturi. Ma kif tistgħu tħajruhom? Le, mela, l-amministraturi li kieku jistgħu perswas li jekk issaqsi persuna ta' kull klabb. Issa, ovvjament, nifhem li hemm ċertu klabs li għandhom ħafna aktar following minn
minn klabs oħrajn, ġifieri dik ħatkun dejjem dik tkun għal kulħadd. Però inti titqis illi fil-każ tagħna aħna fl-aħħar sentej labna 4 finals. 4 finals disfortunatament tlifna 3 minnhom. Però ħadd ma jista' jgħid illi fl-aħħar sentej ma konniex relevanti. Anzi, il-verità huwa li jiena dejjem rid nirbaħ. Jiġifieri li tiġi t-tieni post mhix konsolazzjoni għalija. Jiġifieri f'kollox li għamilt fajti dejjem nipprova nirbaħ. Bħalma jagħmlu l-kompetituri tagħna. Jiġifieri ma naf il-ħadd li għajdi kien kuntent niġi t-tieni post, mhux vera. Jiġifieri aħna tlifna 3 finals minn 4. Jiġifieri minn 2024 sa 2025 sentej seasons labna 4 finals. Trophy, Super Cup, League, Trophy. Il-problema li nara huwa li supporter li joħroġ flus mill-but biex jiġi l-ground, jagħmel kollox għall-klabb, fis-sens ta' jissapportjah, jixtri l-ger, kollox li jista'. Battarom f'Santa Lina jifqgħu Birkirkara. In-nies ta' Birkirkara huma appassjonali ħafna. Jiena nifhem li probabbilment huma mweġġajn li ma konniex kapaċi inwasslu il-vapur fil-port. Konna qed inħabtu l-bib il-ħin kollu. Il-motor ta' min? Li kieku għandi remors jew ma norqodx bil-lejl ngħidlek forsi. Però hand on heart ma naf xejn fiżikament, mentalment li jiena u nixtieq ngħid jiena jew il-ħbib tiegħi stajna nagħmlu iktar mill-naqu li ħanamlu. Però is-supporter nifhem li jkun imweġġa. Mela jekk tagħna ma mweġġajn għasab wara ta' klabs oħrajn li qas kienu relevanti, ma dak ma nista' nagħmel xejn fuq. L-unika ħaġa li nista' ngħid huma jafu fil-verità li sakemm indum hemm jien u sħabi ta' madwari ħan nibqgħu dejjem nippruvaw inħallu l-klab relevanti. Il-bieraħ, pereżempju, huwa riflessjoni ta' dak li huwa l-minimum għalina u għall-amministrazzjoni tiegħi. Minimum. Li ma naħtaw għal u mhux l-ewwel darba. Jiġifieri jekk il-bieraħ kien one-off, ngħid paċenzja. Dak il-karattru minn fejn ġibuh tiegħek? Naħseb ma nixtieqx nitkellem fuqi, imma l-kartu tiegħi huwa hekk. Imma l-kartu tiegħi huwa hekk. Jiġifieri jiena again mill Jien se tgħid l-istess kartu tiegħek minħabba l-mara tiegħi tgħallem il-modeling. U t-tifla tagħha kienet repet Miss Malta 1917. U niftakar għattik tiġi ma' top 5 kontent. Għattela she's a loser. Imbagħad ġiet ba' top 2. Tunaw biżejjed top 2, if she doesn't win, she's a loser. Ekku. Ma li repet għajtula, now she's the winner. It-tieni minn tħadd. Jiena dejjem ngħid illi nixtieq li naħseb għandi dal-karattru mill-esperjenzi li kelli fil-ħajja personali tiegħi. Il-futbol għalkemm iġib ħafna stress, iġib ħafna momenti tkun waħdek. Ma tantx ngħid illi inweġġ, fis-sens illi tant għandi thick skin, kif jgħidu l-Ingliżi, ma it-tajjir mill-klabs oħrajn, ma jdejaqni xej, zero, ġifiri għas jinfluenzani. Le, ma anzi, jiena ngħid il-moment li ma jagħmlu hekk aħna mhux relevanti. Ġifiri, il-moment illi il-klab tagħna ma jibqax majjar, fis-sens, fil-termini sportivi, tfisser li maħniex relevanti. Għaliex dal-aħħar is-supporters Karkariżi saru anti-Ħamrun, mhux anti-Valletta. Le, ta' Hekk narajin. Le, jiena naħseb illi m'hemm ebda dubju illi fl-aħħar 4 snin il-Ħamrun. U ankuma lirkom. Le, bħala stat ta' fatt, il-Ħamrun iddominaw il-futbol Malti. Fl-aħħar 4 snin, stat ħadd ma jista' jgħidlek mhux vera. Jiena naħseb umilment l-unika tim f'daw l-4 snin li ftit dejjaqnihom konna aħna. Ovvjament rebħu ħafna aktar minna u kienu suċċess, kellhom suċċess ħafna aktar minna. Però ir-rivalità inti dejjem f'kull perjodu ikollok ġixtimijiet li jkunu rivali. Jiena niftakar meta kont għadni minor ma' Sliema Birkirkara kienu ir-rivali, niftakar f'kull logħba li kien hemm importanti, Trophy, Super Cup, logħba Sliema Birkirkara. U mbagħad ikollok Belt Birkirkara. Mbagħad ikollok Hibs Belt, mbagħad Ħamrun dejjem.
Fil-verità, l-aħħar 4 snin, aħna ġejna t-tieni darbtej. Ġifieri fil-verità. Magħhom kienet. Mhux hekk. Uqlajnihom darbtej mit-trofi. Naħseb forsi l-unika ħaġa li nista' ngħid huwa il-futbol Malti għandu bżonn ċertu rivalità. Sakemm ovvjament ma tinqabis jien m'għandix problema li kun hemm min ikun eċċessiv. M'għandix nerġa' ngħid ma tafetwanix. Imma il-verità huwa li importanti li l-klabs bħal Ħamrun, bħal Belt, bħal Bikirkara, bħal Furjana, bħal Hibs, dawk li jtellaw in-nies jibqgħu jtellaw in-nies. Jiena l-bieraħ ovvjament labu qabilna u kont hemmhekk rajt l-ewwel ħaf. U ħadd pjaċir. Li Repul Belt? Le, ħadd pjaċir nara le. Ġo għadbek mek ma xtaqx. Le, jiena l-tim tiegħi biss interessanti. Jiena ħadd pjaċir. Il-Bikirkara l-ewwel. Jiena ħadd pjaċir nara l-logħba. U bdejt ngħid il-logħba ma tantx kienet granke, imma il-fatt li għandek il-Belt anki kellhom wara l-lasti, jiġifieri tajt kien hemm ħafna drabi li tlajt għali ma kienx hemm mitejruh. U l-logħba b'dawk in-nies hemmhekk tara b'mod differenti. Issa qed ngħidu l-ground kien ħażin, diżastru, jiġifieri tara l-ground b'rispett kollu ma nafx kif qed nippruvaw nipproġettjaw li aħna nilagħbu livell elite meta nilagħbu ġo ground hekk. One. Two, ovvjament. Filar kienet ħażina, reġgħet kbira. Ħażina, mhux daqs kemm kienet l-ewwel ġiex logħbiet. Ma l-ebda kummentatur semmija. Ħażina ħafna, mhux jien ħanajda saqsil minn. Saqsil minn trid, mhijiex stat ta' Premier. Qatt ma kienet hekk, għax il-ground ta' Taqali dejjem the best, ġifieri dejjem. Imma bħalissa ovvjament ġara xi ħaġa u tara l-logħba b'dawk in-nies hemmhekk iktar tħajrek anki xi ħadd id-dar li jgħid isma' nhar is-sibt m'għandix nagħmel ħammur il-ground jekk qed jara l-logħba u qed jara dawn in-nies jgħid ħammur ħankun għax aħna Malta jekk inti hemm xi ħaġa li tattira n-nies. Li l-Karkajżi jisfidawn il-logħba li jmista u juru li għandhom nies daqs il-belt. Ara, in-nies aħna fil-verità kif għatlek, John, emozzjoni kbir li għandi fil-final tal-ħamrun, ovvjament mhux se niftakar ir-riżultat ovvjament weġġatni. Però kien hemm mument għalija li ħanżom tul ħajti kollha. Meta konna qegħdin qabel il-logħba, konna tinħarsu lej il-VIP. Ovvjament dik il-logħba partikolari, il-Karkariżi kienu kollha faċċata tiegħi u warajja kien hemm tal-Ħamrun għax konna ddeċidejna li nieħdu sajt kull wieħed. U kelli t-tifla tiegħi qudiemi. U bdejt inħares u nara l-enclosure kollu side A u side C. Mimlijin, iġvi bin-nies ippakjati. Koreografija bellezza, naf kemm nefqu flus, naf is-sagrifiċċji li għamlu l-ultras biex għamluha. Għandi ritratt ġo moħħi li ma ninsaqat li ngħid isma' xtaqt li tajnihom dik l-ekstra, imma l-fatt li konna hemmhekk bl-iktar ħaża tiegħi, it-tifla tiegħi. U dawk is-supporters kollha li issa li nafu 10 snin, għalija kienet xi ħaġa li ma ninsaqat. U naf illi meta hemm il-bżonn ħajkunu hemm, m'għandix dubju. Però rridu nkunu realistiċi u ngħidu illi aħna mhux bħal barra fejn ikollok supporters li jivvjaġġaw jarawhom. Aħna u Malta differenti minn dejjem. Titqis ukoll illi llum il-ġurnata kif kont qed ngħid lilek qabel il-programm. Tgħid li ma min irid imur iva, imma bħal bieraħ jew ħejja ngħidu nhar is-sibt, meta labna nhar is-sibt. Fl-istess ħin li labna kien hemm Juve Inter. Issa b'rispett kollu, daqskemm inħobb il-klabb tiegħi, il-logħba tagħna kontra l-Hibs bej Juve Inter, jekk f'Malta hemm United, Liverpool u Arsenal, u mbagħad hemm Inter, Juve u Milan, għandek logħba bħal dik. X'għad joqgħod id-dar? Jara fuq television, kif qed jgħid tajt inti jagħmel split screen, għandu l-kumditajiet kollha, jara fl-air condition, Meta aħna fil-futur, u hemmhekk nerġa' mmur fuq il-commercialization, meta ħajkonna grounds li huma issa probabbilment ikunu 10-15 sena oħra. Grounds attrezzati fejn tista' tmur tiekol, tieħu drink, tixtri. Ovvjament, hemmhekk qed nitkellmu differenti. In-nies il-200 ruħ li jiġu jaraw il-Bikirkara, dawk nirrispettom għal dejjem, għax dawk ġejjin biss biex jaraw is-sija u nofs, biex jaraw il-Bikirkara. Fil-fatt kitib li wieħed
kitbu li ħafna, ma tanti konna diskussjonijiet, ma kunx nistan waqqaf wis. Buż, l-ewwel net nixtieq nirriprosi ta' programm vera nieħu gost bid-diskurs tiegħek. Jien sapporti kbir ta' Floriana, però nħobb il-futbol in ġenerali, nixtieq nagħti xi suġġerimenti. Fost tista' tinħoloq atmosfera isbaħ fil-ground għalkemm diġà l-Malta Premier għamlet avvanz kbir u nirringrazzja tax-xogħol kbir li qed tagħmel. Dawn huma s-suġġerimenti tiegħi li l-formazzjonijiet tal-klabb jeqraw minn persuna li jażel il-klabb stess biex ikun jista' jinvolvi aktar il-partitarji. Mhux ġieli jaqraw formazzjonijiet u laqqas tifhem kelma, ejja ħammorru. Oħra, joġobni l-fatt li qabel logħba jindaqlinnu tal-klabb li ser jilagħbu. Kollha, mhux logħba bħal tal-Belt u Furjana biss. Kollha jindaqqu. Kull logħba. Kollha jindaqqu, ma nafx. Però s-sound irid ikun aktar miftuħ. U forsi wara aħna għaddu mill-ewwel għal formation. Imbagħad jindaqlinnu jew diska tal-għażla tiegħu tal-klabb ieħor u l-istess tingħata tal-formation. Naqbel. Meta jiskorja xi tim tindaq id-diska tal-għażla tiegħu. Diġà joġobni l-fatt li tindaq diska wara gowl imma naħseb diska differenti għal kull klabb naħseb isbaħ. Naqbel. L-aħħar waħda li min jirbaħ wara l-logħba jindaqlinnu jew diska li jrid tiegħu. Dawn huma kollha affarijiet li jiġru barra vera u li mhux impossibbli jsiru. Imma naħseb ikun atmosferi sbaħ speċjalment tal-formazzjonijiet. U kitib li għal-Anabela. Għalli there are various incentives we are looking into. The league already introduced a scheme where all under 12 center for free. This alone will cost approximately €25,000. We have already announced that for the top 6, bottom 6 phases, this will be extended to all under 16, who will also enter for free. Sa tant għalli provajna nagħmlu xi ħaġa simili ma sibniex nies li jaqraw Il-verità, recommendations ta' senjuri u senjura minn qed jgħidlek. Jagħmel sens. Perswas li għalin irrisponda u jaf u qed jippruvaw jagħmlu. Big matches qed inġibu għal DJs il-bira. Ħadd ma jista' jgħid illi l-MPL mhux qed jippruvaw jikkrejaw bir-riżorsi li hemm. Nerġa' ngħid, tista' tagħmel li trid, però jekk il-grounds li nabu fihom u motor ta' ħadd huma li huma inti għandek sa ċertu punt li tista' tagħmel. Issa l-MPL qed jippruvaw joħolqu atmosfera differenti. Imma ġo venues li qed diġà jeżistu. Li aħna naf pereżempju dali għal is-senjur huwa dak li għamilna fit-final ta' trophy. Fil-final ta' trophy inti tażel Anka fil-weekend daraw biex għamiltu xi ħaġa. Le mhux imma jien qed ngħid huwa fil-final ta' trophy mhux dis-sena biss minn dejjem. Il-klabs jażlu diska biex joħorġu għal warm-up. Però il-fatt li kollok rappreżentant jgħid il-line-up u numri naħseb tagħmel sens, naħseb li kieku l-klabb. Ok, jieħdu gost l-ultras imorru jgħidu għax l-għajta tal-ħireġ Michael Valencia. Nafxettajt. Il-King, eżempju, jgħidu l-King. Nafxettajt. Differenti mill-li mun naqrajjina. Naħseb li di suġġeriment li l-klabs jistaw jagħmlu ħaġa fil perswas li l-klabs jisibu xaħat kapaċi jagħmilha, jiena ħanżom ma' mind u jekk ikun hemm il-ċans. Issa tant għandna xahar ukoll id-darba ħedtilhom meta kienu jgħajruni fi żmien u kitbuli, kitibli l-memie Martin Tart. Għalli dejjem aħna bqajna neħlu miegħek. Għalli proset imbasih nieħu vera gost nisimek. Meċċej ħażin ta' però xorta nemmen miż-żar aħna l-aktar l-intello apparti ħażabbar bħala nies. Bakki tibli għek Clint Muscat, kienu kol fil-komitat ta' n-naxxar mill-lider. Nieħu gost insegwi imma palla ġejt fuq n-naxxar, għax mit-timijiet iż-żar aħna l-aktar intello nies probabbli. Imbagħad għalli n-nies ta' 20 sen ilu m'għadhomx l-istess supporters fil-komitat tal-lumina nkejthom ftit biex inqajjimhom. Imbagħad għalli biftit jew kważi xejn riżorsi żammejna premje 3 snin, biddinna l-arma tal-klabb, vera, anke jekk ma toġbokx, hija l-aktar arma moderna f'Malta u nużaw metodi innovattivi immens kemm fil-management tat-tim u anke għal-fundraising. Irridu ngħidu dal għandhom klabb m'għandhom xejn, jiġifieri ngħidilhom prosit ħafna. Meta tqis aħna klabb la ground u każin, aħna l-aktar klabb financial sustainable li hemm fil-Premier u daw ta' min isemmihom. Tajjeb, tajna djun kollha u nagħmlu anqas minn kemm nifilħu commitment ta' pagi. U għalli wkoll li ngħid u se jibqa' segwinja x'noġbu. L-iktar ħaġa importanti. Thank you, Clint. L-iktar ħaġa importanti. Issa, nixtieq nkun naf
intom ħadtu l-Laċembong. U Slima ħadu il-Prisa minn Ħamrun, il-Pirsa. L-imkien laqwa kwist, Pirsa u Ċembong. It-nejli huma players fost laqwa li għaw f'Malta. Għalek, Mem ebda dubju. Pirsa għandi relazzjoni personali barra l-ground, pero jekk trid nkun skiet palma dejjem jien. Pirsa kellu ċertu requests li fl-opinjoni li tiegħi mhumiex ta' Malta. Jekk ta' għomlu Slima ma nafx ġifieri mhux qed imma nafx kienet anki l-Ħamrun ma żammawx, ġifieri il-klabb li għandu l-iktar riżorsi. Inti f'moħħok Pirsa kellek fil-bidu. Le. Ovvjament inti tkun taf, dawk il-players koll, mhux aħna biss. Again, diċa ġoħra. Le, il-pool ta' players li jkunu out of contract. Dejjem l-istess 4-5 clubs imorru għalihom. Issa jkollok wieħed jew tnejn li l-coaches għandhom idea differenti, però fil-verità il-players it-tajbin kulħadd jaf minn huma. Jiġifieri kulħadd jista' jgħidek minn huma, m'għandniex xi 300. Dawk li qegħdin hawnhekk u kienu tajbin, tkun taf minn huma. Issa, u tkun taf ukoll minn Jannar minn ħajkun out of contract. Jiġifieri inti diġà tibda titkellem, jagħmlu għall-players tiegħi u l-oħrajn jagħmlu l-istess. Straight to the point, il-request tiegħu għalija ma kienux ta' Malta. Fil-fatt il-Ħamrun għalhekk ma żammawx, għamluha pubblika, għaluha pubblika. Slima kellu. Le ma nafx, imma jiena il-Ħamrun niftakar qalu li mhux se jżommu għax ir-request kienet Kemm kienu? Ma mhux se ngħid, mhux fair li ngħid kemm kienu. Aħna ridna Laċempong, again kien out of contract, naħsbu li bħala deal għamilna xi ħaġa li ħatejn. Għandu 28 sena, ġifieri naħseb li jgħat fil-peak. Kbira wara s-saħħa tiegħu, Fil-peak, kont ħanajdlek illi jien Pirsa jogħġobni ħafna, player tajb ħafna. Però inti tittara fl-ewwel partita fejn kienu tnejn fil-ground, wieħed itira b'10 u li qed jira b'11 il-player. Jiena fl-opinjoni li tiegħi. Il-punti. Le, inti. Però ma tistax tiġġudika dejjem ngħid fuq logħba. Inti tiġġudika fuq perjodu ta' kampjonat, anki nofs kampjonat, tagħti 20 logħba. It-tnejn li huma players fost l-aqwa li hawn f'Malta. Sarattant, inti taf li inti foċifu, titlifa u tħobb toqgħod mhux fil-VIP, toqgħod fil-bankina. Oħra barrek biex jibni fuq dik, għaliex ma tiddejjaqx titkeċċa jew hekk. Tkeċċej darbtej fajti biex ġifieri jekk hemm dil-perċezzjoni darbtej. Oħra, int wieħed maħbub mill-medja, ħabib tal-medja, però jien smajt li ġieli titlifa. Per eżempju, ħanitkellmu fuq il-coach, festa. Għax kixfu ilek online ħatta bi kbira. Il-medja mhux dak xogħolhom. Il-medja intom taħdmu ħafna u prosit. Il-players jaħdmu ħafna fil-ground u prosit. Però x-xogħol tagħkom, x-xogħol tal-players, jekk il-medja ma tkunx hemm u ma jkollix is-saħħa tal-scoops biex l-inċentiva tagħha, kollox jispiċċa fix-xejn. Naqbel miegħek John, mhux 100. Ma tħatta bi kbira. Ħanispjegalek imma. Naqbel miegħek 100%. M'għandi ebda problema illi l-ġurnalisti jagħmlu xogħol, però mhux kulħadd sar ġurnalist overnight. Jien titkellem il-ġurnalisti li huma ġurnalisti vera. Illum fotografiku. Illum xatt li għandu page fuq Facebook huwa ġurnalist. M'għandix problema. Però tagħmlux anonimu, one. Naqbel miegħek. Tagħmlux anonimu, one. Jiġifieri jekk inti ħatajt xi ħaġa, għajt minn inti, one. U tu, mhux qed ngħidlek li tajt is-source, għax is-sors ta' ġurnalist għandu jibqa' ta' ġurnalist nitpanajt. Ta' dak li qed jirrapporta l-istorja għandu jibqa' personali għalih. Però jien li ma nistax naċċetta, sfortunatament ta' Malta aħna tribali f'kollox. Politika, futbol, banet, parrokjaliżmu. Kollox. Meta jkun hemm ġurnalist li pubblikament jissimpatizza ma' klabb partikolari u juża il-metodi tiegħu biex jagħmel ħsara lil klabb tiegħi, mhux se naċċetta. U jekk nies oħrajn
jaċċettawha. Jiena minn. Imma jekk daqqa bdek. Le, ħan Vera kienet. Le, ma ħan nispjegalek kif imma. Jimrax minnu ta' Kulħadd jaf minnu. tista' tgħidli minnu? Le. Grazzi. Jekk inti għandek situazzjoni fejn jiena naf minn fejn tiġib l-informazzjoni, jiena attakkajt minn fejn ġab l-informazzjoni, ma attakkajtx lilu għax ħareġ storja. U jiena attakkajt il-min taħ l-informazzjoni, ovvjament kulħadd jinnega. Kulħadd mhux jien dak. Vera minn ta'kom ta' wilu. Le. Inti hawn Malta għandek sistema fejn biex tirreġistra plejer, mhux aħna ta' ġifieri l-klabs kollha. Mill-MFA. Jekk inti tirreġistra plejer, jew coach, jew xi ħadd, tiddeposita ġo xi ħaġa li jgħidulha l-commit. U hemm ċertu ngħidulha working days li għadu biex ikun available. Aħna konna ridna li jkun available mnalla għal-bieraħ, allura inti għandek bżonn 2 working days. Mela allura kellna nagħmlu għal-ġimgħa. Il-ġimgħa jkollok 2. Is-segretarju tagħna daħħal l-affarijiet minn sejt il-ħin eżatt il-ġimgħa. Ma seta' jkun jaf ħadd għax dak inlaqqas ġi. Hawn Malta. Kwarta bl-arloġġ wara illi l-informazzjoni daħħalnija fil-commit, da il-ġurnalist ħareġ l-istorja. U għamilha b'skop. Għalfej. Għax aħna konna nħallabu s-sibt. Il-coach tagħna ma kienx għadu jaf. Ġifieri kien għadu l-interim. L-assistent. Ovvjament u kien jaf li aħna bil-fors qed nfittxu coach għax hu ma kellux il-liċenzja biex jikkoċa fil-Premier, ġifieri inti bil-fors u tajjeb li jkun hekk, inti kollok UEFA Pro. Imma hu kien jaf li aħna konna tinfittxu coach. X'għamel? Ħareġ l-istorja. Over and above mill-ħsara kbira. Meta aħna stidinna dikinhar stess il-ġurnalisti kollha ġib bil-provi għal press conference fej konna tinħabbru sponsor importanti għalina. Inti fil-medja, ġbi perswassi tifhem illi meta inti tkun ħat għamel xi ħaġa ikollok partner u jkun irid il-focus kollha fuq. X'għamel dal-ġurnalist, jekk imsejjaħ ġurnalist. Dak kiteb illi aħna bħalissa qegħdin press conference. Qegħdin press conference u ħanħabbru l-coach. Miktuba ġifieri tista' tmur tiverifika. Vera kont sa tabru. Le. U aħna għadna meta għamilna l-invite tal-press, għadnilhom illi qed nistudhom għall-press conference u meta għamilna press release fuq il-pages tagħna, għadna illi għada ħanħabbru xi ħaġa ċitanti off the pitch. U fil-jiem li ġejjin ħanagħmluha on the pitch. Allura hu x'għamel? Min għalih li żgwida in-nies li konna ħnabru l-coach. Fil-verità, ma ħabbart l-ebda coach il-ġimgħa, ħabbarna partner, Bet at Home. Mela daw Bet at Home li tista' tiċċekkja fuqhom huma fost l-akbar gaming companies li hawn fid-dinja. Mela qegħdin hemmhekk ġo press conference. Qed inħabbru l-partnership ma' daw. Kumpanija importanti ħafna. Il-ġurnalisti li qegħdin hemmhekk isaqsu l-mistoqsija ta' malajr biex ikunu edukati fuq l-sponsorship. Ġurnalist partikolari li huwa ġurnalist u nirrispettaħ u jaf minnu. Għalli hemm storja qed iddur online fuq dal-portal. Inti ħadħabbar il-coach? Mela, x'għamel? Naqbel miegħu dak il-ġurnalisti. Iva, għatlek ma dan nirrispettaħ. X'għamel? Dal-persuna li ħareġ l-istorja għamilha b'mod illeċitu għax ġab l-informazzjoni għadna nfittxu minn fej, għax aħna għandna dejjem minn fej. Ħareġha biex jagħmel ħsara lil klabb u jiddevja l-attenzjoni fuq xi ħaġa importanti għall klabb. U inti taħseb illi jiena ħanaċċetta l xi ħadd hekk imsejjaħ ġurnalist li mhuwiex ġast huwa supporter xi ħadd. Huwa xi ħadd li jissapportja tim partikolari pubblikament. U dejjem jagħmel ħsara. Jien mhux se naċċettaha. Ma ma semmiex. Għax il-moment jiġi. Jekk jagħmel li ħsara semmiex. Il-moment jiġi. Imma jiena m'iniex interessat. M'iniex interessat illi ntieħ il-pubbliċità. U minnu naf xi jgħid fuqna, però naf xi jgħid fuqna,
jiena dejjem ħan iddefendi l-klabb tiegħi b'mod passjonali ħafna, mu ħanħalli l-ħadd jagħmel xi ħaġa biex iweġġa l-klabb tiegħi. U jekk inti qed ngħidha b'rispett qed tgħidli li jiena nkun kontra daw l-affarijiet, qed nerġa' ngħidlek. Ħankun dejjem kontra daw l-affarijiet. Jiena nsemmi l-ismijiet. Ikun hemm il-mument. Dejjem konċert f'dak li ktibt u f'dak li qed ngħidlek jiena ċert, mhux ċertissimu. Però manka meta kont ġurnalist. Però ma rridx nagħti importanza lin-nies li f'daqqa waħda fl-aħħar 24 hours saru ġurnalisti. Kulħadd jaf li mhumiex, kulħadd jaf l-iskop tagħhom, però jien ħan niddefendi l-klabb tiegħi dejjem. Jiena nixxina lek hija da, issa. La bdejna fuq festa. Mela, inti użajt l-interim coach. Bnejt it-tim. Bnejt tim qawwi. U wera kemm qawwi t-tim. X'anka kapaċi jera. Però żbaljajt ma ċumbajtx il-coach ftit qabel, ma bdejx bih. L-ewwel erba' logħbiet. U dal-coach minn fejn ċambajtu? Minn fejn ġibtu? Mela. Jidher ju coach tajjeb ħafna. Inti titqis, John, illi aħna spiċċajna l-istaġun fit-18 ta' Mejju fil-final ta' Trophy. Naħseb qed nitkellem futbol. L-ar ġurnata kemm il involut fil-futbol. Tlift il-final tal-lig. Ma ħsejtnix nofs li ħassejtni dikinar. Dikinar jien muħan insaqat li ġara fil-final ta' Trophy għada għaddejja sal-lum. Naħseb illi kien hemm affarijiet li ġraw li fl-opinjoni tiegħi kienu disgustanti. U muħan insaqat u muħan naħfer ħadd u qatt. Inti mbagħad tmur f'sitwazzjoni fejn letteralment 10 tiem wara inti tibda il-pre-season għall-Ewropa. Mela inti ġejġix finals, jekk inti tkeċċ il-coach jew tbiddel il-coach, m'għandekx ħin biex hu ikun jaf x'għandu. Imma il-coach li kien hemm ma tagħkom l-ebda tazza. Le. Kellu jtir dak il-ħin. Qed ngħidlek il-ħsieb. Jiena u sħabi nsaqsu għax ovvjament aħna mhux qed ngħidu li kollox li nagħmlu perfett. Mhux il-każ, nagħmlu l-iżbalji. Taħseb iżbaljajtu dak li ma tgħidux? Jiena naħseb iż-żmien ħajtina parir. Jista' jkun illi dak iż-żmien festa naf li ma kienx available dak iż-żmien. Jiena aħna prattikament kif again ma nagħmlu xejn speċjali, jiġifieri klabbs kollha għandhom. Aħna kuntatti tagħna bħalma għandhom il-klabbs kollha, għandna l-aġenti li nafdaw bħalma għandhom il-klabbs kollha, ġifieri mod nagħmlu xejn speċjali. Għanna xaħat jiena personali, through il-business personali tiegħi, għandi xaħat li naf li għandu kuntatti vera. Intervistajt 3 coaches, wara, għax ovvjament kien hemm ħafna coaches li esprimew interess li jiġu, kemm minn hawn u kemm barra minn Malta. Intervistajt jiena u 2 oħra mill-kumitat tiegħi 3 coaches flimkien mal-sporting director tagħna Rodrik Birfa, 3 coaches. Gilbert kien wieħed minnhom għax kien issemmu ħaġa fuq Facebook. Le. 3 coaches barranin. 3 coaches barranin. 3 coaches barranin, 3 kienu ex-players fis-serja. Però fl-opinjoni tagħna Gianluca Festa kellu requirements li nixtiequ. Naħseb illi at this stage fil-waqt li nirringrazzja lil Stefano De Angelis ta' dak kollu li għamel magħna, naħseb illi it was the right time to change. Bil-format il-ġdid li hemm, ovvjament għadna labna 4 logħbiet, fadal ħafna, naħseb illi at this stage il-coach ħajkollu crash course ta' 5 logħbiet li kienu il-bieraħ Mosta, Naxxar, Maxxaxlok u Ħażabbar qabel ma mmorru għal break tan-nazzjonal. Tinsix għandna ġi slots available, mhux tinsix, probably ma tafx, għandna ġi slots available għal ġiex barranin. Ġifieri aħna nistgħu nġibu għandna nistgħu nġibu ġiex barranin li huma out of contract sa 30 ta' Settembru, mhux qed neskludi li nagħmlu dan. U mbagħad ħajkollu ġimagħtejn jaħdem magħhom. Naħseb illi we are on the right track, nixtieq li bdejna aħjar 100%. Ċinu mela għax diġà għandu li l-ħin, xort għandna ħin hawn.
X'inhu l-aim aħħari tagħkom? Inni kompetu Li għal tkun kull. top 6 jew tidħol Conference League. Le, Jew tieħu league. L-ewwel net li tidħol top 6 dejjem. Kull klabb jixtieq jidħol top 6. Però jien dejjem ngħid jien mhux se noqgħod indur mal-lowża u ngħid u issa naraw il-klabb tagħna jibqa' relevanti kontra klabs validissimi li qed jikkompetu magħna. Li tibqa' relevanti huwa li tikkompeti għal kull unur li hemm. Dis-sena hemm il-League, it-Trophy u l-Jubilee Cup. Jiena nemmen illi on our day nistgħu nikkompetu ma' kulħadd. You can with them all. Le, nistgħu nikkompetu. Nistgħu nikkompetu. Il-verità nerġa' ngħidha. Hemm timijiet mhux dawk li qed taħseb inti jew qed jaħseb il-pubbliku. Kollha preparati ħafna. U mbagħad hemm it-timijiet bħal Ħamrun, bħal Belt, bħal Sliema, Furjana, Hibs li investow bħalna biex ikollhom l-istess return. 4 ħajgwadanjaw. Jekk inti tikkalkula li 6-7 qed jambizzjonaw għall-istess aims, nefqu l-istess flus u jixtiequ l-istess affarijiet, 4 ħajkunu suċċessu 3 le. Is-sena l-oħra aħna konna wet minn jekk tara t-timijiet li qed jikkompetu dis-sena li ma kinux fl-Ewropa, Sliema li kienu tim li kienu Valletta, Gżira, Marsa Xlok, dawk huma kollha 4 oħra li ma kienux fl-Ewropa. Jekk iżid imbagħad l-4 oħra li kienu fl-Ewropa dawk 8. U l-4 l-oħra li huma Mosta, Zabbar, Tarxin u Naxxar, dis-sena huma kompetittivi ħafna. Jiena onestament nemmen u nixtieq illi aħna nibqgħu relevanti. Issa, ovvjament, irridu naraw il-coach kemm ħajgwadanja il-fiduċja tal-plejers malajr, kemm ħajkun kapaċi jiddereġihom malajr, il-bieraħ u diġà wera illi malli ra xi ħaġa biddilha mal-ewwel, naħseb billi tattikament kien tajb ħafna fejn konna timbatu f'ċertu lobiet fejn ma konniex tajbin tattikament, però l-bieraħ biddel it-tattika 3 darbiet f'kull istanz meta konna tnejb xejn minn taħt, meta ġibna 2-1, meta ġibna 2-2 u nemmen illi stajna nirpuha fl-aħħar. Kif għattint forsi kien hemm penalty. Ma l-punti ma ħadtuhomx. Imma sfortunatament il-punti jgħoddu ġon. Però biex nirrispondi l-mistoqsija tiegħek huwa li nibqgħu relevanti sal-aħħar. Thank you, Michael, vera ħadd gost qatt ma intervistajek hekk. Daw il-one-on-one jgħaxbun immens jien u l-onestà u l-ġenwinità tiegħek u nawgura t-tim ta' Bikirkara u nixtieq li nara narġa' dak l-isfar l-aħmar matul il-ground, l-enclosure kollu kemm hu għax hemm biex timlieħ. Grazzi. Grazzi ħafna. Grazzi.